Issa konfermata, Roberta Bela qed jibża jikkundanna l-kliem ta' Neville Gafà bil-Prim Ministru letteralment maqbut ostaġġ. Dan hekk kif għal darb'oħra l-Prim Ministru ġie mistoqsi minn dan l-istazzjon jekk ikkundannax lil Neville Gafà, speċifikament fuq dak li qal fil-konfront tal-Ministru Owen Bonici, ċowel l-istess Ministru ta' kuntratt lil Mark Camilleri għax beża li jikxef dak li allegatament għandu fuqu bil-klikk estremista tal-Partit Laburista iddawwar il-kanuni fuq wieħed mill-Ministri tagħhom stess. Madankollu wara allegazzjoni serja bħal din fuq Ministru tiegħu stess, Roberta Bela, għax maqbut mill-klikk estremista, qed jibża jikkundanna l-kliem ta' Gafà u prova jattakka l-integrità ta' dan l-istazzjon. Inti ser tikkundanna dak li għal Neville Gafà fuq dak li jagħmel Owen Bonici? Inti l-problema l għandkom huwa laqqas issegwu d-domandi li isaqsuni l-kollegi. Għax ma rrispondejthomx, allura ġejt insaqsik. Il-bieraħ saqsietni. Però tikkundanna dak li għal Neville Gafà? Il-bieraħ saqsietni. Ma kundannajtux il-Neville Gafà. Aktar ċar u nirreferi ka risposta li tajt. Però mhux ħad tikkundanna il-Neville Gafà. Għatiet li għandu xjaħbi Mark Camilleri għandu xikxef l-Owen Bonici u għalhekk taħ il-kuntratt. Interessanti li fil-passat Roberta Bela ma beżax jiddefendi lill-Ministri tal-għażla tiegħu, madankollu issa donnu qed jibża jiġħad din l-allegazzjoni fuq Owen Bonici filwaqt li m'għandux saħħa jattakka l-faxx estremista tal-Labor li minn wara l-elezzjoni ta' Ġunju li għadda ħadet kontroll assolut taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista u minkejja li Roberta Bela stess ftit tal-jemilu ammetta li kien jaf bil-kuntratt li jingħata lil Mark Camilleri. Sissa fl-ebda ħin ma kundanna lil Neville Gafà u wisqanqas dak li qal fil-konfront tal-Ministru tiegħu b'sorsi il-Partit Laburista jgħidulna li l-Prim Ministru wara l-elezzjonijiet ta' sena ilu letteralment spiċċa maqbut ostaġġ minn Neville Gafà u l-aġenda tiegħu.